Tlesta xogħol ta' restawr fuq il-parti ċentrali tal-Konkatedral ta' San Ġwan u issa se jinbeda x-xogħol fuq ir-restawr tal-Kampnar. Bejn l-2008 u l-2010 id-Direttorat tar-Restawr kien diġà restawra l-faċċati l-oħra tal-Katedral fi Pjazza l-Assedju l-Kbir, Triq Santa Luċija u fi Triq il-Merkanti. Però fl-aħħar snin bdiet tikber dejjem aktar il-ħtieġa li tkun restawrata il-faċċata ewlenija. Il-Ministeru tal-Kultura offre s-servizzi tal-ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr u l-armar tal-parti ċentrali tal-faċċata fil-waqt li materjal u spejjeż oħra qed jiġu finanzjati mill-Fondazzjoni tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-Ministru tal-Kultura u Imbonniċi żar dawn ix-xogħlijiet ta' restawr u l-Periġin Frendo spjegat kemm kienu meħtieġa dawn ix-xogħlijiet. Kollu qed jagħti lill-faċċata dera mhux uniformi. Issa aħna li qed nagħmlu huwa li ovvjament nippruvaw neħħu dbajja s-suwed u fejn ġebel li huwa kien iktar ċar, ħan nippruvaw nagħtu velatura biex il-kulur jiġi iktar uniformi. U bekk insalvaw ovvjament dan il-ġoel li għandna tal-katedral. Ix-xogħol inbeda f'Lulju tas-sena li għaddiet minn 8 restawraturi tad-Direttorat tar-Restawr billi ntrama l-armar fil-parti ċentrali tal-faċċata tal-Katedral. Hemm bdew jitneħħew grampuni u ħadit imsaddat ieħor li kienu jikkaġunaw ħsara lill-ġebla. Dan sar permezz ta' tindif biex kupilji kemm xotti u bl-ilma. Ir-restawr sar fuq 2000 metru kwadru u l-Ministru Bonnici der sodisfat bix-xogħol. U qed naraw ix-xogħol li mhix ġmielu mid-Direttorat tar-Restawr illi sal-2018 ħankunu wasalna f'pożizzjoni fejn kunu restawrajna l-oqsma kollha, il-faċċati kollha, bil-kampnari kollha tal-Konkatedral ta' San Ġwan li hija nefqa ta' 600,000 għal faċċata biss, illi però imberkuha għax huma flus li ħajmorru biex il-prodott Malti ikun aħjar, isbaħ u jattira iktar turizmu, investiment u pajjiż jmur l-qoddim. L-aħħar restawr fuq din il-parti tal-Konkatedral sar fl-1990, eżattament qabel iż-żjara tal-Papa Ġwanni Pawlu it-tieni f'Malta. Il-Konkatedral ta' San Ġwan ġie kkommissjonat fl-1572 mill-Gran Mastru Jean de la Cassière bħala Knisja Konventwali tal-Kavallieri. Il-Knisja ġiet imqiegħda fiċ-ċentru tal-Belt Valletta, dan jixed l-importanza li l-ordni kienet tagħti lir-reliġjon.